Wieħed mill-kandidati li qed jiġi mbuttati l quddiem minn Lorenz Gonzi għall-Kunsill Lokali tal-Mosta huwa James Qassar li fl-2007 kien instab ħati ta' serq mill-qorti kriminali. Kien fit-22 ta' Marzu 2007 meta f'ċelebrazzjonijiet tar-rebħ tal-KSU mill-laqda SDM James Qassar ma' ħabib tiegħu senaq karozza minn triq l-imħallef Pawlo De Bono ftit metri l-bogħod mill-Università. Ftit minuti wara, il-karozza nstaqet b'veloċità eċċessiva u traskuraġni, bil-konsegwenza li ħabat fil-ħajt tal-mina ta' triq reġjonali. Il-qorti kriminali preseduta mill-Maġistrat Jacqueline Padovani fi 17 Ottubru tal-istess sena sabet lil James Qassar u lil sieħbu ħatja tal-akkużi kollha. Meta kkunsidrat l-età tagħhom u l-fatt li l-akkużati kienu jmorru l-università, il-qorti ddeċidiet li tillibera lil Qassar u lil sieħbu bil-kondizzjoni li ma jagħmlux reat ieħor fi żmien sentejn. Eventwalment James Qassar ġie elett bħala President tal-għaqd SDM u llum qed jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Mosta f'isem il-Partit tal-Prim Ministru. Sorsi qalu lil One News li huwa d-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo l-aktar li qed jimbotta il-kandidatura ta' James Qassar fil-Mosta.